Malta, ċertezza u stabilità. ċertezza ta' poplu li jaf li għandu gvern li qiegħed u se jibqa' fuq in-naħa tiegħu. Dik iċ-ċertezza li mbagħad twassal għal stabilità li tħalli lin-nies jgħixu ħajjithom f'serenità fejn jistgħu bit-tranquillità jippjanaw il-futur tagħhom. ċertezza għall-pensjonanti u l-familji li jafu li dan il-pajjiż huwa mmexxi minn gvern b'ruħ soċjali. Ir-ruħ soċjali li tagħtihom isserħan il-moħħ u l-istabbilità fejn jafu li akbar ma hija l-isfida akbar se jkun l-appoġġ li jagħtihom il-gvern. Appoġġ li huma ħsub biex il-mixja l-quddiem li qabdu fl-aħħar snin tibqa' mixja l-quddiem dejjem b'iktar saħħa. ċertezza għan-negozji li dan il-pajjiż huwa mmexxi minn gvern li huwa kredibbli u kompetenti. Gvern li jagħti l-istabbilità li hija fost l-iktar kriterji li jfittxu l-investituri meta jiġu biex iniedu proġetti ġodda u jwettqu investiment ġdid. Għalhekk iva Malta ċertezza u stabbilità.